Bis-serjetà. Le, bdejna bis-serjetà u ma Issa jibda l-slot is-serju tal-programm. Is-slot is-serju. Tibda. Dejjem bid-bissima Matejos. Minn hawn ftit ieħor ukoll ser ikonna il-kompetizzjoni tal-mument daw kollha li pparteċipaw flimkien mal-kap tad-Dipartiment ta' Riklami Eltin Abela li kien ħeġukom tibqgħu issegwuna, però Matejos. Ajma dan is-suġġett iqabbad li naqra taħlewa ta' qalb. Ġej is-sajf. Sewwa. Kif se nagħmlu biex dan is-sajf ingawduh u persun ta' ġisimna kun tajjeb. Ħansaqsik. Issa, li jiena tniżilniex fil-kategorija ta' dan. Imma lilek ħansaqsik, għalfejn qabdek naqra ħlewa ta' qalb. Għax jiena ġieli għamilt dieti u rnexxieli nagħmilhom. Imma ġieli nkun f'burdati li ngħid jiena m'għandix aptit. Mela trix nibdew mill-ewwel pass. Daqshekk ibqajdilha dieta. Tgħidli mix-xort anti ISM ieħor. Il-fatt li inti ħadti ISM ieħor diġà ħadd tkun għamilt pjaċir kbir lilek innifsek. Għaliex? Okay. Il-kelma diet ejja ngħiduha bl-Ingliż. L-ewwel tliet itri huma DIE, daj. Issa tgħidli mor bsura għalik kemm inti bravu u intelligenti. Però fejn irid nasal. Ħsibta jien. Qatt ma ħsibta għax tinkwieta. Proset. Fejn irid nasal huwa dan. Illi ħafna nies il-mentalità Louise tkun irrid inneħħi 5 kilos. Irrid nitlef dak ix-xaħam. Irrid niċċaħħad mill kif jibdew jitkellmu u moħħna qisu tifel illi jassorbi, diġà qed jagħmlu aktar ħsara milli ġid. Għax l-ebda moħħ ma jixtieq li dak li għandu jitilfu. Sabu Louise li dawk l-aktar nies illi jagħmlu trasformazzjoni f'ġisimhom u f'saħħithom huma dawk in-nies illi bil-bidla li qed jagħmlu qegħdin jakkwistaw xi ħaġa oltre. Mela pereżempju, jiena nista' ngħid nixtieq inneħħi 5 kilos minn żaqqi. Jew nista' ngħid nixtieq żaq ċatta u ffurmata. Nista' ngħid ħanneħħi dil-lanġasa li donna għandi madwar il-ħibs. Diġej għamil fatt li bl-Ingliż jgħidula pear shape. Jisni lanġasa ma rridx nibqa' hekk. Il-fatt li inti anke qed tajjar lilek innifsek, il-fatt lilek innifsek. Qed taċċetta. Iktar milli tammetti qed waħħal timbru. Da qisu ma tgħid pereżempju Louise interessanti wkoll. Isibu min jgħid pereżempju jiena ilni għal-mod tal-kelma 10 tiem ma mpejjeb. Inti taf jew ma tafx qed tagħti timbru lilek innifsek illi inti persuna li tpejjeb. Mela one fine day, probabbilment dal-waqt ħaterġa' tmur għal fatt li terġa' tibda tpejjeb. Kieku minn naħa l-oħra tgħid jiena persuna li kont impejjeb, issa jiena persuna li ma mpejjibx, infaqqa timbru jiena ma mpejjibx. Eliminajt it-tipib. Normalment, moħħok, inti tajt isek identità ġdida lilek innifsek. U minn dakinhar lem hija ħafna iktar faċli biex inti tibqa' ma tpejjibx. Imma, ħana ġamura l-ewwel pass. Jekk aħna qogħdu ngħidu nitlef, niċċaħħad inneħħi, moħħok diġà mhux ħajajnek biex tasal. U dak relatat ma' suġġett li qed tistaqsini inti Louise. Hawn min jgħidlek imma jiena issa li ħajkolli daw il-barbecues, it-tiġijiet u l-events. Ma mmurhomx again, negattiva. Ma mmurx, ma noħroġx, ħalli jiena. Ma nieħu xejn? Ma nieħu xejn, ħalli jiena ma nitqawwix, jew inkella la jiena bdejt inġib ġisem aħjar, ma nitlifx kollox. Ir-realtà hija l-bot minn hekk. Isibu ċar, Louise, illi dawk in-nies l-aktar illi jġibu riżultati tajbin huma dawk in-nies illi li għandhom jagħmluh għat-tul ta' żmien. Mela, u minn forsi qed jarana u jgħid ismajna nixtieq illi jkolli body sabiħ biex inkun dejn il-baħar meta mmur tiġijiet u nilbes dik il-libsa jew dik is-sut. Jiena ħanajdlu hekk. Ħanajdlu inti li forsi sissa qed taħseb illi aħjar ma toħroġ mid-dar biex ma titqawwix. Timmaġinak dik tagħmilha tul ta' żmien? Timmaġinak tissakkar ġewwa? Le, ma tarax, ħafna minn nies li ma ġa jgħiduli. Mela minn issa ara ma jfettillekx tikkunsidra. Laqas għal ġimgħatej tikkunsidrajiex għaliex. Għax iktar mal-moħħok ħaġġelu inti isofri, iktar minn tiħadd aktar ħajjilab kontrik. Immaġina pereżempju. Tajjeb wis, immaġina jiena Louise pereżempju illi inti l-mammi tiegħi. U tgħidli Matt. No, le, mhux fleta, mhux għalik. Le. Anzi, għatlek hemm qegħdin. Għax dirajtek qed temozzjona ruħek. Le, xejn.
Apparti ċaj. U maġna tajdli per eżempju, jew niġi najdlek jena, isma mami per eżempju xtri il-PlayStation, u tajdli, le Mattajus, le. Jena jisma badik il-pertus, uwejja mami, uwejja. Kiku tajdli, Mattajus, irsissi, ġib marki li naf li inti kapaċi ġibon fl-eżamijiet u nixtri l il-PlayStation. Inti jirbattili ma rigal. Moħna, avolja maħnix tfal, jaħdem l-istess. Għandek skop, ġifiri. Għandek skop. Naddim il-eżami ħalli koll il-PlayStation. Di best, mela jena musna għadu panifittak, number one. Mela moħħok anka u, jekk inti tajdlu, le, daqsek ħelu, minn issa l-qoddim, ħajbqa jgħidlek uwejja, u ħelu, uwejja. Jekk inti tajdlu, eżempju, nar il-ħatt għandi tiċ, u dakinhar ħanħalli li nifsi nieħu l-ħelu, mela u jaf illi, alright, għal-issa jħalli kalkwit, matul il-ġimgħa ħajkun miegħek, ħajsuq l-istess triq tiegħek biex jgħinek biex inti takkwista dak il-ġisem li tixtieq, mela matul il-ġimgħa ħatir sissi, ħatażel ikellu mhux ieħor, u jaf illi per eżempju l-ħadd it-tieċ għandu dak il-ħelu. Jew ħriġt il-barbecue u ħad dawk it-tnejn birra. U din it-tip ta' sistema illi inti tajt per eżempju matul il-ġimgħa. Twaqqak f'depression għax naħseb Waħda, prosit. Number 2 ejja ngħidu anke ma twaqqakx depression ma tqabbiżilek, ħafna nies jgħidulek. Tant għamilt ta' nuża l-kelma tiegħek dieta estrema illi mbagħad anke affarijiet ta' junk food illi laqqas qatt ma kont noħodhom biex nirribella qbad noħodhom xbin. Tant qisni ħassejt niċċaħħad minn kollox li mort all out. Imma nistana minnek mistoqsija. Meta tkun żgħir u tagħmel id-dieta u tikkontrolla l-ikel u toħroġ u forsi tieħu fixkun birra jew żewġ tazzi. Faċli forsi tniżel il-fett illi jkollok u tinżel. Imma meta tkun ħalli nagħti eżempju bija. Daqsxejn kbira fl-età u tkun għaddejja minn ċertu affarijiet fil-ħajja fadlinna minuta ma xtaqtax ħafna ikunu tal-età tiegħi li qegħdin iseguna. Tħossha diffiċli li inti tista' tgħid jien mhux se ninżel, nista' mhux nagħmel sagrifiċċji. Bum. U dak huwa l-iżbal faqqajt timbru. Jiena ma nistax ninżel. Jekk jiena ngħidlek hawn ġew Luis hawnhekk tidher fantażma. Jew jiena nossessjona ruħi li ġew il-fantażma, ħanibda tinħoss il-Bart. Forsi ġej mill-air condition, imma jiena waħħal fil-fantażma. Jew nibda nara del, mbagħad nidu li kienet gejl. X'qed nipprova ngħidlek, illi jekk inti moħħok ħadd tgħidlu, oj, dan huwa stat ta' fatt, hekk ħajġrilek. Immaġina issa ngħidlek, Louise, sibli xi ħaġa illi hija blu hawn ġew. Bla ma trid moħħok jibda jfittex ara, hemm dik qatt m'għandu tajta, hemm dik qatt m'għandu tajta. Għax qed ngħidlek sibli xi ħaġa li hija blu. Il-moħħ meta ħadd tieħ direzzjoni ħajobdik. Jekk inti ħadd tgħidlu jiena kbira, jiena għaddejt mill-menopawża, jiena ma nistax nonqos, ħajjemnek. Fil-verità hawn nisa illi għandhom anke 70 li qed għandhom figura vera pulita. Iva, imma minu mbagħad, għax hawn min ikollu sitt tfal u jibqa' żaqqu ma daru, ma naħseb da suġġett għandna inkompluh. Ġas biex insaraħ moħħ in-nies, mhux il-menopawża hija l-problema però. Le, ok. Inkomplu l-ġimgħa d-dieħla da suġġett. Grazzi ħafna Matejus tal-li kont magħna mela kif għattilkom ser jagħmlu issa l-kompetizzjoni tal-mument. Nilqa' miegħi bi pjaċir il-kollega tiegħi Elton Abela, il-kap tal-Dipartiment tar-Riklami. Din hija kompetizzjoni li saret popolari, Elton, kif inti l-ewwel net? Mhux ħażin, grazzi. Għax Elton dejjem imħabbat flimkien ma' dipartiment kollu, ovvjament, alla ħares ma jkunx dan